Għas-sitt jum konsekuttiv pajjiżna rreġistra aktar imwiet kawża tal-coronavirus. Anzjan ta' 84 sena huwa l-25 vittma ta' din il-pandemija. L-anzjan kien ikkonfermat pożittiv għal COVID-19 fit-18 ta' Settembru u għaddaħħal l-IDU fl-Isptar Mater Dei dakinhar stess fejn baqjina tal-kura sakemm miet it-tlieta tard bil-lejl. Min informazzjoni li għandu Net News jidher li l-anzjan Joe Zara kien residenti f'Dar San Giuseppe fil-Fgura. Zara kien persuna li għal snin ħadem kemm fis-settur trade unionistiku kif ukoll fil-kunsilli lokali. Din l-aħħar fatalità tfisser li f'6 ijiem pajjiżna rreġistra 9 imwiet bil-COVID. Apparti din il-fatalità għal ġurnata oħra pajjiżna reġa' kellu żieda konsiderevoli ta' każijiet pożittivi hekk kif fl-aħħar 24 siegħa kienu rreġistrati 42 każ ġdid. Mill-każi li tħabbru 11 każ kienu qraba ta' każi pożittivi. 3 persuni kellhom kuntatt dirett ma' persuni pożittivi għal dan il-virus. 4 każi instabu pożittivi minn żewġ id-djar tal-anzjani li huma Dar San Giuseppe u Casa Antonja. 5 persuni ħadu dan il-virus mill-post tax-xogħol. Persuna instabet pożittiva wara li attendiet attività soċjali, filwaqt li każ ieħor kien impurtat. Miċ-ċifri maħruġa mill-Ministeru tas-Saħħa kien irrappurtat illi fiequ 60 persuna. Dan iniżżel il-każi attivi għal 734. Bħalissa ir-rata ta' trasmissjoni lokali tinsab fil-livell ta' aktar minn wieħed. Meta l-ar factor ikun f'dan il-livell juri li t-tixrid tal-virus qed jiżdied. Intant permezz ta' video li tpoġġa fuq il-medja soċjali, il-Ministru Owen Bonnici għadu jinsisti fuq il-pjan tiegħu li t-tfal mill-ġimgħa d-dieħla jintbagħtu fiżikament l-iskola. Għallum ġimgħa eżatt millum għallum l-erba' li ġej u liedna se jirritornaw lura għall-iskola, se jirritornaw lura biex jiġbdu biex ikollhom esperjenzi ġodda u sabiex ikomplu jieħdu flimkien pjaċir u jkomplu jitgħallmu minn xulxin. Sorsi qed jiġu kwatati mill-MUT juru li d-deċiżjoni tal-ftuħ tal-iskejjel tindika b'mod ċar li l-Gvern se jiftaħ l-iskejjel, anke jekk imbagħad jaf li se jagħlaq wara ftit ġimgħat minħabba d-diżastru li se jinħoloq. Dan biex imbagħad il-Gvern jgħid li prova kif wiegħed, imma s-sitwazzjoni dik li hi.